kien bniedem ta' mħabba għal Alla. Alla kien l-ewwel fil-post ta' don għan-nett. Imma l-imħabba ta' Alla li ma jidirx ma tistax tinfiret mill-imħabba għal bniedem jekk inti ma tħobbx lil ħuk li jidher, kif tista' tgħid li tħobb il-Alla li ma jidirx. U dun għan-nett bil-lealtà tiegħu lejn il-Knisja imma wkoll l-intelligenza emotiva tiegħu kien jara f'kull persuna ix-xbieħa sabiħa tal-mulej. Mod li żjed konkret, kien bniedem infittex għal pariri mhux biss Malta imma anke barra minn Malta. Bniedem ta' tama anke fil-momenti tad-djufija u tal-mart. Bniedem li ma tilifx is-sejħa tiegħu li joffri ruħu u dak huwa prova ta' tama nisranija.